Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa t-tajba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu, bonġu u ġurnata tajba. Jew nagħmlu dal-mument mument sabiħ għalina din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu fil-Qudiesa. Kemm grazzja kbira speċjalment anki f'dan iż-żmien tar-Randan li jkollna ċans iktar għal Alla fil-ħajja tagħna. Inħallu ħjejna nirriflettu fuq il-ħajja tagħna u kif nistgħu intejbuha ħalli nkunu dejjem iktar aħjar, iktar qaddisin. Jew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla tal-imħabba tiegħu. Tolbu ħjejna ħalli din il-ġurnata ngħixuha fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna
u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek bla tmiem ħares lejna l-Knisja tiegħek u billi l-bniedem iġarraf mingħajrek. Għatih dejjem l-għajnuna tiegħek biex nitbedu minn kull deni u nfittxu s-salvazzjoni tagħna. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Isimgħu l-kelma tal-mulej, intkom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna, intkom nies ta' Gomorra. Inħasslu u tnatfu. Neħu l-ħażen ta' emilkom minn quddiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb, fittxu dritt, sewwu l-inġustizzji. Iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Ejjew mela, nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor pal-iskarlat, isiru bojot pas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor pal-kremżi, isiru bojot pas-suf. Jekk intkom tridu u tobdu, intkom tiklu l-ġid tal-art. Iżda jekk tajdu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom, għax fom il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek, jew gidjien mill-imrieħel tiegħek. Flimkien, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Flimkien, min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt siket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Iżda se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li s-sagrifiċċju tarat il-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien? Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li wqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu qalilhom. Fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittiba u l-Farisej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom, imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqalu jabbuhom fuq spallejn ħadd ieħor, waqt li huma stess sanqas seba' wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu ħalajnejn in-nies. Għalhekk ikabru l-filateriji tagħhom u jtawlu l-ġmiemem tagħhom, jħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intkom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intkom il-koll aħwa. U sejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja
għax il-mexxej tagħkom wieħed il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Di li għadna kemm rajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. it-tifħir lilek Kristu. Hekk veru li żmien ta' Randan huwa żmien partikolari li l-Knisja tistedinna għalih lilna l-insara kollha għax jista' jkun mument ta' grazzja għal kulħadd, jista' jkun mument li fih verament inkunu nistgħu ntejbu il-ħajja tagħna u sabiħ li aħna ntejbu l-ħajja fil-ħajja soċjali tagħna, fil-ħajja normali tagħna. Dejjem inkunu nixtiequ ngħaddu għal aħjar jew f'dar, jew f'karozza, jew f'dak li nixtru, anki aħna stess ġili nippruvaw ntejbu anki lil nfusna, il-persuna tagħna. Allura kif ma ntejbux ukoll l-esperjenza tar-ruħ tagħna, din l-esperjenza tagħna malla fil-ħajja tagħna bħala nsara. Anki biex verament tibqa' xi ħaġa interessanti, xi ħaġa li aħna nieħdu gost li qed ngħixu, għax qed tgħinna verament nibnu l-ħajja kollha tagħna. U ngħidilkom issew illum il-politika tal-lum li ħamel Ġesu, għax anke għas-saċerdoti jgħod ir-Randan għamilha lilna wkoll. U lilna wkoll dar fuqna u għalilna ċertu affarijiet li rridu noqogħdu attenti minnhom il għaliex inkella ma nkunux verament preżenza tiegħu fost il-poplu tiegħu li hija grazzja kbira li tkun saċerdot u li titfa' twassal din il-preżenza tiegħu. Però llum għax bibinna ftit widnejn għax qed jgħidilna l-ewwel nett ħafna drabi intkom is-saċerdoti tagħmlu wisq għal għajnejn in-nies. Ħafna drabi dak li tagħmlu biex tippruvaw din oġbu min-nies, biex tidru sbieħ quddiem in-nies. Kemm irid noqgħod attent fil-ħajja tiegħi li jiena nkun ġenwin f'dak li nagħmel. Li jiena importanti li lil Ġesu qed nagħtih qalbi, li qed nagħtih verament dak li hu verament l-aħjar imma minn qalbi kif qalilna fil-bidu tar-Randan f'dak il-Vanġelu meta qalilna jekk tmur qed tkun qed titlob toqgħodx toħroġ fil-pjazza, mur f'dar ġewwa laq il-bieb. Jekk qed issum aħsel wiċċek u għodlek xarek, mhux toqgħod tidher li għandek xi wiċċ imkemmex biex toqgħod tajt ara qed nagħmel is-sawm. Jekk tagħti karità m'għandix idejk il-leminija tkun taf l-oħra x-xerlugija biha, il għaliex is-sabiħ tal-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna hija din il-ġenwinità ta' dak li nagħmlu. Kemm importanti li aħna verament li nagħmlu ma nagħmluhx għal għajnejn in-nies biex ifaħruna, biex nidru sbieħ, imma verament hija esperjenza li qed ngħixu fil-ħajja tagħna. It-tieni ħaġa li tolqotni u jiena dejjem tinkwitani ftit għax Ġesu jgħid verament anki kemm irridu nqogħdu attenti li ma nabbux biżjed fuq dar ħadd ieħor imbagħad aħna stess laqqas biss nerfgħuhom seba' wieħed. Kemm tista' tiġri jien bħala qassis ġifieri nitlob ħafna minn ħadd ieħor. Nitlob ħafna f'dak li għandhom jagħmlu fil-predikazzjoni tiegħi, fil-qrar tiegħi. Kemm hu faċli li ħafna morali u ħafna affarijiet li rrid lin-nies ngħidhom għodu attenti, nagħmlu hekk, noqogħdu. U mbagħad jien forsi anke fil-ħajja tiegħi kemm qed ngħix dik l-esperjenza, kemm qed nagħmlu dak is-sagrifiċċju, kemm qed nagħmilhom dawk l-esperjenzi li jien stess ngħid il ħadd ieħor li għandhom jagħmlu. Jekk hija vera din, jekk dak li qed naqsam ma' ħadd ieħor huwa veru, għax hija l-esperjenza tagħha. Jien kemm qed tottalija bħala saċerdot, kemm qed tgħinni lili biex nikber f'din l-imħabba tiegħi ta' Alla, għax verament anki jien dak li ngħid il ħadd ieħor nagħmlu jien l-ewwel. U għalhekk jgħid sa meta Ġesu qed jgħid intkom tabbu li ħadd ieħor biżżejjed, ma taqas terfgħuhom seba' wieħed. U vera, kemm irid noqgħod attent f'din il-ħaġa bħala saċerdot. U t-tielet ħaġa kemm hu veru wkoll li għandna ħafna kliem imma forsi fatti xejn. Forsi ngħidu ħafna affarijiet imma mhux dejjem tirrifletti ruħha fil-ħajja tiegħi. Aħna jekk hemm xi ħaġa sabiħa fil-ħajja tagħna lkoll kemm aħna saċerdoti u lajxi bħala nsara, kemm hu sabiħ li jien nuri bil-fatti l-emejjel tiegħi u dawk li jinċidu f'ħadd ieħor, l-esperjenza tal-ħajja tiegħi, ix-xhieda li nagħti tal-ħajja tiegħi. Papa Pawlu Sitta kien jgħid li d-dinja għandha bżonn xhieda mhux għalliema u naħseb jiena bħala saċerdot irid noqgħod attent li l-iktar ħaġa importanti kemm fi kliemi, però iktar femili li nkun nista' nagħti din ix-xhieda tal-verità tal-Vanġelu bil-ħajja tiegħi, bla żdied li nagħmel, b'dak li noffri lill-poplu tiegħi.
Kemm hija grazzja li anki f'dan ir-randan Ġesu dar fuqna u għalinna b'dawn it-tliet affarijiet li huma importanti fil-ħajja tagħna l-koll, però aktar u aktar tagħna s-saċerdoti. Però għalhekk imbagħad ġabar kollox f'esperjenza waħda. Naħseb li dak li tgħinek li tpoġġi f'postok hija li tkun umli, li ma tippretendi xejn, li ma taħsibx li inti tajjeb, li inti tkun kapaċi taraf li għandek bżonn x'titgħallem fil-ħajja tiegħek, x'tikber fl-esperjenza ta' Ġesu. U għalhekk tkun umli biżżejjed biex inti fl-aħħar mill-aħħar mhux kemm se tkun fuq quddiem l-importanti, però kemm se tkun fuq wara u kemm minn hemm wara se taqdi lil ħadd ieħor. Jew nitolbu din il-grazzja u mbagħad jiena rajt kemm importanti anki f'dak li qal fl-ewwel qari Alla permezz tal-profeta Eżajja meta qal iqfu lil ħażen. Għamlu tajjeb, kemm parir tajjeb, iqfu l-ħażen. Ejjew verament ma nħallux il-ħażen jirkeb fil-ħajja tagħna. Laqqas biex qulu l-bib biex jidħol bil-kemm. Irrid noqgħod attent f'dan ir-randan li jiena l-ħażin m'għandix naqsam miegħu. Imma hija nitgħallem dejjem nagħmel x'inhu tajjeb, x'nista' nagħmel aħjar. U għalhekk qed nistidinkom biex flimkien hekk nitolbu ħalli verament matul dan ir-randan kull ġurnata tiegħu jkun mument fejn jien nikber f'din l-imħabba t'Alla u fit-tajjeb li nagħmel. Ninsabu fil-preżenza t'Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, jew induru lejh u nitolbu jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Hekk nitolbu l-ewwel nett għalina l-insara ħalli dan iż-żmien ta' randan ikun ta' grazzja lina biex intejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna, ħalli bil-ħajja tagħna inkunu ta' eżempju għal ħadd ieħor u ta' glorja lil Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Xieraq li nitolbu għal Papa li dawn il-ġranet kien ma jiflaħx, jew nitolbu għas-saħħa tiegħu u nitolbu wkoll lil Alla ħajtih id-don tal-erf biex jaraf kien mexxi lilna l-insara fit-triq lis-salvana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, speċjalment fil-pajjiżi li fihom hemm il-ġlied u l-gwerra fejn qed ibatu n-nies. Nitolbu ħalli verament il-mexxija tal-ġnus ikunu onesti u sinċira fil-li jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dal-għodu qamu muġuha, morda, ma jifilħux, dawk li fil-fattu mankwitati. Ejjew nitolbu għalihom ħalli int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom il-paċi fil-qalb tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom fit-talb tagħna. Għatihom mulej il-ħarsin tiegħek u l-barka tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew induru lejn il-Madonna li ilhom tagħna l-koll u nitolbu għatieħu ħsiebna biex bħala wkoll aħna l-ħajja tagħna ngħixuha fil-grazzja tiegħu. Slima għalik Marija, bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
li tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffimu lej il-korla tiegħek għalina u qaddisna permezz ta' din il-qudiesa biex ninfatmu mid-drawwiet il-ħżiena tagħna u niksbu id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Għax int ta' kull sena l-inna l-insara jogħġbok tagħtina dan iż-żmien tar-randan li fih nitnatfu f'ruħna u nistennew bil-ferħ il-festa tal-Eid biex bħeġġa akbar nagħtu qima lilek kif inhu dmirna ngħixu aħjar is-sagramenti li bihom twelidna mill-ġdid u hekk nitwasslu għall-milja ta' wliedek. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li ben Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħidu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom il-faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew induru lejn Alla li huwa l-Missier tagħna lkoll
Ejju npoġġu fih il-fiduċja kollha tagħna. Ejju ngħidu bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nobitna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-biġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek ninħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-bissier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex l-ikla li ħadna mill-mejda tiegħek tqawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u tagħtina dejjem il-għajnuna tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ejjew ngħixu din il-ġurnata fil-paċi mal-mulej Ġesu. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt
jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam l-ikel imma jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qafmana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti omna li kisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk jereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna
Għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Bissirna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn ta' tbatija. Meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa
mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana, dak li twilet għalina tkun bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-għowda tas-salib. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti omna li kisma talbtana, Ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment l-aktar ta' dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mislub fuq is-salib u fuq u miet. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejt u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tomatana. Slima lik li kienajtu li xaħna tu rufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nikbu nofu f'dan l-wit ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna dawwalina u klejnijtek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina, u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawi titqaddis ismek, tiġi saltnatek li kulli tritin, fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfir lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli razzom li għal-mulej miegħek mberkin di fost nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om bit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu qaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax ta' migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan am nistamla l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan am tal-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarium Qaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi.
itlob għalina. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjeq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demodju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Bi Kristu Sidna. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, taqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giusepp, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. San Tirrokku, itlob għalina. San Pawl Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Diodata Pisani, itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu ferru Alla u ferru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata, konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giusepp Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.